intemm il-jum ta' tlieta fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta nġabbret folla mdaqsa biex tilqa' 22 atleta li rappreżentaw lil pajjiżna fl-Special Olympics f'Los Angeles. Logħob li fisser riżultat sodisfaċenti għall-atleti Maltin li ġew lura Malta b'24 medalja, 7 tad-deheb, 10 tal-fidda u 7 tal-bronz. Sabiħa ħafna u ballawt li għattana ħafna meta jem pajjiżi walla ma għaddu ċertifili, ma għanna monna tajjeb ħafna. Kienet esperjenza sabiħa ħafna. Esperjenza sabiħa ħafna, erġajna minna unur l-Malta. Is-sodisfazzjon min-naħa ta' qraba tagħhom ma naqasx. Ferħanin ħafna bħalissa, missjajni jom ħafna ħin kollu naħsbu fihom. ħatta ċaħafna kun daqsien kwatati kolli jena. L-inkwieta naqra ħin kollu l-inkwieta, una u ġen fuq u ġifiri. Kontent ħafna u jħadet żewġ bronze medals. Tanna ferħ kbir ġadna. Id-direttur ta' Team Malti tal-Special Olympics Anna Kalleja iddeskrivi din l-esperjenza bħala waħda pożittiva ferm. Esperjenza li fi klima tista' tixpruna ħeġġa fost il-ġenituri ta' tfal b'diżabilità biex jarfu li julidhom m'għandhom xejn anqas minn ħadd ieħor. Esperjenza sabiħa immens, esperjenza li ċertament kemm għall-atleti tagħna u kemm għall-ġenituri tagħhom u kemm għalina li ovvjament inħarġu dat-tfal se tibqalhom morna tul ħajjitna. Esperjenza li tiftaħ bibien fejn forsi ħadd ieħor li għandu tfal b'diżabilità jgħid isma' dawn it-tfal huma kapaċi. Il-President Onorarju ta' Team Malti u Marti Prim Ministru Michel Muscat faħret l-atleti Maltin għal ħiliet u determinazzjoni li jurew tul il-kompetizzjoni. U hija esperjenza sabiħa meta tkun qed hemm ukoll tara lil dawn iż-żgħażagħ jissiltu, jagħmlu l-almu tagħhom joħorġu their best u wkoll iġibu riżultat, speċjalment meta mbagħad ukoll tikkonsidra li aħna pajjiż żgħir, pajjiż xkejken, ir-riżorsi tagħna forsi mhumiex kbar daqs ta' pajjiżi oħra, imma id-determinazzjoni qiegħda hemm u r-riżultat dejjem jasal. Intant dawn ir-riżultati tant pożittivi kienu biss l-ewwel pass għal kontinġent Maltin.